Il-konsistenza u l-kredibilità tal-gvern jidħlu wkoll fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru tenna li għal kontrarju ta' dak li tagħmel l-Oppożizzjoni huwa jemmen fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u enfasizza rispett tiegħu lejn kull membru tal-ġudikatura. Jiena għandi rispett lejn kull membru tal-ġudikatura, ħattru minn ħattru, għamlu minn għamlu. Il-Prim Ministru spjega li jumejn ilu intlaħaq ftehim bħala gvern mal-familja Caruana Galizia dwar l-inkjesta indipendenti dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Illi kalla jrid l-ewwel wieħed li rrid li l-fatti kollha jkunu qegħdin joħorġu. Aħna bħala partit illum il-ġurnata qed rridu nistabilixxu ruħna bħala dak il-moviment li jissalvagwardja l-istituzzjonijiet ġewwa pajjiżna. Rridu nkunu hemmhekk biex nuru u l-fatti ħajkomplu juru illi l-istituzzjonijiet f'pajjiżna qegħdin jaħdmu. Il-Prim Ministru spjega wkoll x'seħħ eżatt fil-każ tal-libel li kien fetaħ kiċ Kemri kontra Simon Busuttil. Fisser li l-mistoqsijiet diġà ġew imwieġba fl-inkjesta u saret għażla bejn jew li jitkompla l-libel u taqa' l-inkjesta jew bil-kontra. Kiċ Kemri qal jien diġà fuq dal-ixxu diġà xett, jekk iriduni saqsuni fuq affarijiet oħra, jien ma nistax iwieġeb. Għaliex? Għax hemm sentenza tal-qorti li tgħid li għadha kif ngħatat tal-Qorti Superjuri illi jekk inti tkun qed tixjed f'inkjesta bil-magħluq, inti ma tistax dak l-istess mistoqsijiet twiġibhom fil-miftuħ għax inkella tkun qed tippreġudika l-inkjesta. Ġifieri l-mistoqsijiet li jridu jsaqsuh mhux veru ma rridx jwieġibhom. Diġà weġibhom fl-inkjesta. Fid-dawl ta' dan, il-Prim Ministru qal li d-deċiżjonijiet u l-fatti jridu jkunu magħrufa kollha u jittama li l-inkjesta ma ddumx ma tkun lesta biex kulħadd ikun jaf il-fatti kollha. Ħaġa waħda mbagħad il-konklużjoni tiegħi hija importanti. Illi d-deċiżjonijiet u l-fatti jridu jkunu magħrufa kollha. U anke f'din l-istorja Kalla jrid nittama li l-inkjesta ma ddumx, ma tagħlaq, ma ddumx, ma tiġi deċiża biex kulħadd jkun jaf il-fatti kollha u jien l-ewwel wieħed li mxejt hekk fuq innifsi. Meta kienu vvintaw din l-istorja fuq u fuq Michel, jien l-ewwel wieħed qed tisma' jekk jinstab xi farka ta' verità jien nitlaq. M'għandix problema. Iż-żmien tagħna raġun. Iż-żmien tagħna raġun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.